Fl-għodwa tal-ewwel jum tas-sena huma l-ħafna membri ta' soċjetajiet u komitati li rħewla lejn il-gażini tagħhom sabiex flimkien qattaw l-ewwel nofsinhar tas-sena jieħdu grokk tal-okkażjoni u jawguraw il xulxin sena mill-aqwa qabel ma jmorru għall-ikla ta' nofsinhar. Tradizzjoni li għadha b'saħħitha ħafna fir-Rabat. Niġu neħdu drinka u l-gazin, għanna ġew maħbib, għax fil-għaxija kellna ħbib oħra. Naqra fil-ħodu kmini jekk bħalissa mbagħad mal-familja. S-sena kollha barra aħna, imma dal-festi dejjem miġburin. Oħrajn jieħdu l-opportunità u jduru iktar minn gażin jew ħanut wieħed. Ewwel tas-sena ma ħobbu mmorru fil-gażini l-oħrajn kollha biex nibqgħu ħbieb ma' kulħadd. Hekk nagħmlu. Minn dejjem hekk kellna d-drawwa tagħna. Mbagħad fil-għodu nerġgħu noħorġu hekk naqa' l-gażina hawnhekk u nduru naqa' il-ħwienet tar-Rabat u mbagħad immorru ġewwa nieklu. Il-popolazzjoni fil-ħamrum dejjem qed tonqos u qed jonqsu tradizzjonijiet bħal dawn. Madankollu l-anzjani ta' din il-lokalità jippruvaw jiltaqgħu imqarr darba jew darbtejn f'sena. Le, għax tajja u tixrobu, tintafa ġo post jew tnejju. Għax meta tikber jiena m'għandix xi 40 sena da. Madankollu fis-sede tal-banda lil Ladan fir-Rabat diġà kien beda jinħass is-sens ta' briju tal-festa li tiġi ċċelebrata fis-17 ta' Marzu. Hekk kif dan il-jum għal diversi nies f'dan il-gażin ifisser il-bidu ta' triq tal-festa u għalhekk hija tradizzjoni li jindaqqu xi marċi brijużi fil-gażin kif jgħid Charles Ċantar. Għaddew il-miliet u l-ewwel tas-sena issa nibdew naħsbu għal ġiex festi prinċipali li għandna il-San Giuseppe dis-sena. U bat ix-xorta wara kważi x-xorta wara niffukaw fuq il-ġimgħa kbira wkoll. Fuq kollox, f'din l-għodwa spikkat is-sens ta' għaqda bejn il-ħbieb.